telespettaturi, Aziz Karlo. Aziza Valeri. L-aħħar program. Eżatt. Wasalna tajtlix kif dorna ċirku ta' 360 grad. Fil-fatt, kif aħna libsin il-lum. Hekk iddeċidejna. Eżatt, kif intom indorin tarawna fil-bidu tal-program, meta jinfetaħ, ovvjament, dan il-program, tajdulix kif għadda, kif għaddejna di l-avventura, kienet avventura kbira ħafna, rajtu ħafna affarijiet għaddej waqt dal-program, min jisboħ il-ħitan, min jagħmel l-amara, min jiddekora l-affarijiet, min jiddekora l-ħitan. Jiena għatma esperjenzajt xi ħaġa hekk li saret kollha u inbidlet il-ħin kollu quddiem il-kamera se xi soltu nippreparaw. Ifhem, tipprepara ħafna qabel biex tagħmel hekk, imma soltu jkollna kollox preparatu lest. Darba għamilna kollox, preparajna ħafna qabel biex imbagħad nibdlu kollox waqt il-programm. Waqt il-programm. U fil-fatt xorta tfadlilna xi nbidlu. Jiena kont qed nistenna li sal-aħħar programm ħajibda lili wkoll. Anzi qatt ma tħajjar tisboħ li xi libsa jew hekk. Il-bagalja żabaħħieli. Il-bisi żbajt. Ukoll? U żdieri żbajt. Żraben ukoll. Żraben ukoll. Kollox żbajt. Lil-Valeri bissodni lis, imbagħad tgħidu li jekk nagħmel xewle. Mela, magħna għandna lil Cheryl Falzon li kienet magħna il-ġimgħa l-oħra u qiegħda tikkonkludi din il-famuża mejda li konna qegħdin nagħmlu jina iktar milli. Dejjem tisbieħ, u dejjem tinbidel. Iva. Kif aħna Cheryl? Nilqawk magħna, wow, inti bdejt taħdem diġà u lestejta kważi kollha u x'qed tagħmel bħalissa Cheryl? Bħalissa qegħdin nagħmlu il-wax, brown wax, it's a finishing coat li jagħti iktar depth ukoll. Tużaħ flok l-ostru? Jew varnish. Flok il-verniċ, Iva. Tuża lilu u mbagħad li tista' tagħmel meta jinxef, tista' torku hekk xi xugaman naqroħxon biex il-xja ma tiġi naqra tleq mbagħad ma tibqax matta. Dik iċ-ċappa li tbeżżani. Iva, għamlu ċappa pila, ħana rab. Issa ħani ġihdejk xint tkun qed tagħmel, issa morru ħdejja xint tkun qed tagħmel l-aħħar biċċa. Ħalli naraw kif qed tagħmlu dan il-wax ukoll. Jiena ħankun qiegħed ngħinha issa. Aħna li hawnhekk, all-right. Dina forsi niskarta xi naqra taf kif. Immisma wkoll għaliex għandna mistieden vera interessanti illi miegħu se nkunu qegħdin nitkellmu dwar iż-żebbuġa Maltija, iż-żejt miż-żebbuġa Maltija. U għalhekk nixtieq nilqa' lil Manuel Grima. Emanuel, grazzi ħafna. Kif inti kollha sew? Ġenninnik nara naħseb u sakemm tkun qed tistenna tara. Mhux daqshekk. Mhux daqshekk familjari mat-television imma nippruvaw li nadattaw. Le, tidher diġà komdu ħafna. Emanuel, inti ġej minn Breeds of Origin Conservancy, membru fil-kumitat tagħha, u inti wkoll produttur ta' żejt. Llum propju staqna niddiskutu ftit dwar iż-żebbuġ Malti, is-siġar ta' żebbuġ, iż-żebbuġ innifsu, x'joħroġ minn da' żebbuġ, eżatt. Ħanħalli fidejk jiena biex tibda tgħidilna di żebbuġa kif spiċċat Malta. Issa ħanejdlek bil-mod. Mela bażikament xtaqt anke nagħti ftit informazzjoni fuq Breeds of Origin Conservancy li hija conservancy xi ħaġa l-qalba ħafna bħala voluntary organization. It was set up in 2017. Blan li ikun hemm conservation ta' speċi u varjetajiet Maltin imma mhux ġast lan li nikkonservawhom imma intuhom valur ukoll. Sewwa. Għax nemmnu li biex tagħti konservazzjoni li tista' twassal għal numru ta' snin il-varjetà jew l-ispeċi għandha jkollha valur għal min rabbija jew min kabbara sewwa. Jiġifieri dak kien l-iskop għal xiex din l-organizzazzjoni ġiet imwaqfa biex ngħidu hekk. Hemm diversi varjetajiet u speċi li huma ovvjament parti mill-lan tal-conservancy, imma jiena ħankun qed nitkellem ovvjament fuq is-siġra taż-żebbuġa ikonika ta' Malta. Li hija l-qalbek ħafna. Hija l-qalbek ħafna. Għajdilna naqra kif inhi dis-siġra. Mela. Hija ikonika wkoll u hija l-qalbi għax ilha Malta l-numru ta' snin. L-ammont ta' snin huwa ftit inċert. Hemm min jgħid li l-2000 sena, min jgħid li l-1000 sena. Li nafu żgur li ilha Malta għal tul ta' żmien notevoli li aħna ovvjament ma niftakrux sewwa. Hemm ukoll interessanti jiġifieri li
jaħsbu li fi żmien it-tempji antiki ta' Malti fi żmien ħaġarqin, najdra, eċetera, kienu wkoll jużaw ix-xorok tal-injam magħmulin minn siġa ta' żebbuġ. Hemm dawk il-ħsibijiet. Ovvjament dawn huma affarijiet li huma antikissimi biex xi ħaġa tiġi. Hawnhekk nistgħu naraw ukoll fuq il-television is-siġra tal-bidni antika. Jiena, fil-fatt, jaffaxxinawni ħafna t-skuk tagħhom kemm ikunu ħoxnin, dak ifisser Iva, iktar kemm tkun wiesa s-siġra iktar ikollha żmien. Issa hawnhekk qegħdin naraw eżempju li dawn is-siġra llum il-ġurnata huma taħt il-Heritage Malta, sewa fi qegħdin jiġu protetti minnhom, u daw aħna naħsbu li għandhom anka madwar l-2000 sena. Dawn għadhom ħajjin, għadhom jipproduċu żebbuġ li għalija xi ħaġa affaxxinanta. U din hija speċi partikolari. Din hija interessanti din għadha kifet. Mela l-speċi bħala żebbuġa waħda teżisti fid-dinja li hija l-olea Ewropea. Imma mbagħad biżibilju ta' varjetajiet. Sewwa. Jiġifieri fuq mijiet kbar. Din hija varjetà indiġena l-Malta li aħna nsibuha bħala bidni. Għaliex meta nstabet, meta ġiet meta nissabuha u karatterizzaw eżatt, sabu li tiġi fil-veli tal-bidnija. Allura ħadet dak l-isem tal-bidni, eżatt. U din hija xi ħaġa affaxxinanti x'anke tara t-zokk tagħha huwa zokk impressanti x'intaraħ live x'intaraħ fil-persuna huwa zokk enorm li kważi tista' tidħol minn ġo fih. Immaġina hemm ekosistema ġo fih ukoll. Eżatt, hija partikolari ħafna xi żebbuġi meta tikber mhux bħal zokk normali ġast jaqbad jespandi, imma jibda jitla u jinfetaħ u jinqassam, allura qisha kważi skultura. Sewwa. Allura dir-razza ġabet ftit ta' importanza għax anka n-nies dew jgħidu isma' għandna xi ħaġa li tgħix Malta għal dan numru ta' snin u għada tgħix sal-lum għal dak iż-żmien kollha ejja nippruvaw naraw x'toffri. U kien fil-proġett antik ta' Sur Semmi Cremona li kien ħadu xi cuttings minn mis-siġar u bdew jippropagaw il-bidni. Llum il-bidni din ir-razza hija ġiet distribjuta ġewwa Malta b'mod notevoli. Fil-privat jew fil-privat li iktar kien hemm xi tikber fis-salvaġġ. Eżatt, hija fil-fatt għalhekk għandha dak il-numru ta' snin għax kienet kapaċi tollerat li tgħix u tadatta għal-klima Maltija, għal kollox li jinstab ġewwa Malta sewwa. U aħna mbagħad bħala familja konna lucky li morna l dik it-triq fejn konna ħawilna madwar 500 siġra tal-bidni madwar 15 sena ilu. U kull siġra ta' żebbuġ, tagħti żebbuġ? Mela. U għandna speċi oħra barra l-bidni Malta. Mela, għandna varjetajiet oħrajn. Varjetajiet, sewwa, speċi waħda. Għandna anke varjetajiet Maltin oħrajn Malta, fosthom hemm il-varjetà il-perla li hija tagħti iż-żebbuġa tiġi żebbuġa bajda, għalhekk li sem tagħha huwa perla x'tfakkar fil-kulur tal-perli biex niftehmu. Jeżistu varjetajiet oħra madwar id-dinja li jagħtu żebbuġ abjad imma hija pjuttost differenti minn żebbuġ ieħor ukoll. Li huma differenti minn xulxin il-varjetajiet, hemm ħafna affarijiet kif tarahom, ġifier kollok il-waraq differenti, kif tikber is-siġra tkun ftit differenti, imma dejjem qegħdin ngħidu fuq l-istess speċi, ġifier il-varjetà biss tkun differenti. Ovvjament, is-siġra li jipproduċu daw iż-żebbuġ differenti jagħtu kollha karatteristiċi differenti, sewwa. So żebbuġ differenti wkoll. Żebbuġ differenti. Kollu tajjeb għall-ikel? Mela, kważi kollu tajjeb għall-ikel, ħa ngħidilek xiex kważi. Għax jekk mhux ħajtiekel bħala żebbuġ tal-mejda jista' jintasra żejt. Jiġifieri normalment dak li jkun jittikel għall-mejda ma jintasarx għaż-żejt. Eżatt, u bażikament hemm tliet sizes, hemm tliet sizes differenti ta' żebbuġ. Għandek iż-żebbuġ il-kbir, dak li aħna mdorrin bih li nippreservawh u nikluh fuq il-mejda, għandek iż-żebbuġ li huwa ta' size medium u żebbuġ żgħir bħal razzi tal-bidni u razzett oħrajn għaż-żejt taż-żebbuġa li jkunu żebbuġ pjuttost
pjuttost żgħar. Żgħir. Kollha jistgħu jintaxxu, kollha jistgħu jsiru żejt u kollha jistgħu. Mill-kbar saż-żgħar. Iva. Ovvjament jekk inti ħadd tkun qed tiekol żebbuġa żgħira ħafna, hawnhekk qed naraw ukoll ritratt waqt il-żmien tuħ tal-bidni. Sewwa. U meta jkun da żmien ta' Interessanti ħafna mistoqsija wkoll. Iż-żmien tal-bidni huwa razza hija varjetà bikrija, jiġifieri tinqata' kmieni. Aħna naħsbu li billi din is-siġra adattat daqshekk għal Malta kienet xi ħaġa li żviluppat is-siġra li kollha let's say dal-behavior li l-żebbux tagħha jinqata' qabel. Iż-żmien ikun għall-aħħar ta' Settembru. L-aħħar ta' Settembru. Dal-waqt. Jgħaddi s-sajf. Eżatt, issa qed nistennew li żebbuġ isir u jalla jkollna sena tajba insomma xi tkun l-ek sena tieħu ħsiebu. Imma razzi oħrajn anka fil-Mediterran u posti oħra tad-dinja idumu jaqtaw ġieli anka safrar. Jiġifieri għandek perjodu twil, is-siġra tik darba fis-sena, jiġifieri mhux bħal siġar jew frott ieħor li jkollok iktar minn krop wieħed, sena iktar minn frotta waħda. U dejjem ittik imma. Dejjem tagħti kull sena. Forsi mhux bl-istess ammont. Eżatti. Għandi su trend li tagħti sena iva u sena le. Jiġifieri bħala ammonti kollha sena iktar għoljin u snin oħra li jkunu iktar baxxi. Imma aħna li issa għandna iktar esperjenza bil-razza bil-varjetà il-bidni tagħtina iktar konsistenza. Jiġifieri fejn razzezz varjetajiet oħrajn, eżempju Taljani, Franċiżi, Spanjoli, għandhom din il-karatteristika li jagħtu sena iva u sena le, il-bidni hu pjuttost iktar konsistenti. Jiġifieri dejjem rajna jisu konsistenza fil-yield tas-siġra. Sewwa. Differenzi wkoll hemm differenzi anke fit-tomiet. Iva, ġili tikol żebbuġa tkun vera morra. U ġili tikol waħda tgħid milħa di, u ġili tikol oħra li forsi ma tantx fiha toma. Mela, l-imrar jew dak il-bitterness li ntomu huwa kollu marbut mal dinaqqa kelma tqila Valeri, mal-polifenoli. Sewwa, daw il-polifenoli huma natural substances li jeżistu ġewwa żebbuġa u ovvjament għandek livelli differenti. Għandek minnhom ikunu baxxi, eżempju fiż-żebbuġ il-kbir, daw il-polifenoli jkunu baxxi. Sewwa għalhekk ma tantx tħoss dak l-imrar jew dak jisu. Il-melħ naħseb mis-salmura. Iktar ġi mis-salmura, kon ħajjek mit-tip ta' salmura. Ġilli jkun hemm dik it-naqattoma pikkanti, naqa spiciness, dik ukoll jiġu mill-polifenoli sewwa. Issa l-bidni huwa magħruf li għandu polifenoli għoljin immens, għoljin ħafna, jiġifieri anke meta tidduq żejt magħmul minn din il-varjetà, ħajkun żejt li jagħti ċertu spiciness, ċertu pikkanti naturali, ma mhux miżjud jew xi ħaġa oħra. U l-polifenoli wkoll xi ħaġa importanti u sabiħa li huma marbutin mas-saħħa. Jiġifieri anke ħafna studji li jsiru ġewwa l-Mediterran jorbtu l-ħajja id-dieta mediterranja u għal xiex hawn ħafna nies fil-Mediterran jgħixu anke iktar minn 100 sena pjuttost tal-polifenoli. Iva. U dal-polifenoli fil-Mediterran speċjalment l-iktar li aħna nistgħu nikkonsmawhom huma miż-żejt taż-żebbuġa. Ifra kemm hija xi ħaġa sabiħa li aħna daw is-siġar jagħtuna dan dal-prodott daqshekk eċċellenti. Ekku, xi ħaġa prezzjuża wkoll, però nimmaġina li hija biċċa xogħol kbira biex inti tasal għat-tasir, għaż-żejt u anki biex tippreservah, biex tiklu iktar il-qudiem kif qegħdin ngħidu min ipoġġih fis-salmura, min jagħmlu fiż-żejt. Tagħmel differenza. Tagħmel differenza anke fl-istorja ta' Malta aħna naħsbu li żebbuġ bħala żebbuġ li kien ikkultivat, mhux żebbuġ salvaġġ daħal mill-Arab Malta. Imma mbagħad għandna anke records li fi żmien ir-Rumani, ir-Rumani kienu jikkonsmaw u jipproduċu żejt ta' żebbuġ ġewwa Malta u kienu anke f'kitba nnutaw li żejt prodott minn Malta kien ta' livell iktar għoli minn posti oħra fil-Mediterran. Dawn kienu iż-żejt li produċu minn Malta kienu sabu li kien għalihom kien ta' kwalità iktar għoli. Hija xi ħaġa li jiena għalija tgħid il-lajbu. Xi ħaġa kbira. Eżatt, u pjuttost fejn dawk is-siġar antiki li rajna fil-Bitzkuk 20 sabu wkoll reservoirs ta' żejt ta' żmien ir-Rumani.
Ivi qed naraw dal-link ukoll Li jorbot fl-istorja, eżatt. Sew. U mbagħad anke naħsbu fuq l-ismijiet tal-irħula. Bħal żejtun, Ħassebbu. żebbuġ, qed tifhem dawn huma kollha relatati f'dawn ġejjin minn żmien Arbi. Ekku. Iva kemm kien ilu f'Malta. Imma mbagħad ġara aħna mhux dejjem niftakru iż-żejt taż-żebbuġ. Ovvjament billi aħna Malta kienet dejjem taħt żminijiet differenti u dejjem konna mmexxin minn poplu għal ieħor, mhux dejjem kellna l-kultura li nkabru ż-żebbuġ u nikkonsmaw iż-żejt taż-żebbuġa. Allura missieri u n-nanniet tagħna ma kellhomx kultura li jużaw iż-żejt taż-żebbuġa. Fil-fatt, Hija xi ħaġa riċenti. tal-ġirasol kulħadd isu Eżatt, kien juża eżatt. meta kont żgħira jiena. Eżatt, jien niftakarni nużaw iż-żejt Ekku. il-vegetable oil jiġifieri id-dar, imma ċertu informazzjoni u knowledge bejna nindunaw li jisma' aħna din ngħixu fil-Mediterran, allura iż-żejt taż-żebbuġ huma importantissimu għall-kultura Mediterranja u bdiet dieħla din l-influenza li nerġgħu immorru lura għall-eruq tagħna sewwa. U barra milli nkabru varjetajiet li huma ħanuża kelma forsi l-ġeneriċi, immorru għal varjetajiet li huma iktar lokali wkoll. Għal xi xejn. Ġifdi xi ħaġa sabiħa u Eżatt, li sa eżatt. nissalvagwardjaw din iż-żebbuġa li qiegħda hawnhekk. Biss. Li qiegħda hawnhekk. Biss? Għas-sempliċi raġuni li ma ġietx ikkultivata f'pajjiżi oħra. Ok, forsi kienet u ġiet eliminata jew Eżatt, intilfet. eżatt, eżatt. Imma Malta tli sanna dil ħaġa Eżatt. illi Hija. ta' min nipproteġuha. Hija. Kemm qed tagħmlu xogħol vera siwi u vera ħadd gost nisma' fuq kif qed jiġu preservati dawn il-razzezzi u varjetajiet indiġeni li għandna. U għandna nkunu kburin Ħafna, bihom u fejn nistgħu nixtru dejjem il-prodotti lokali. Eżatt. Għaliex kif qed ngħidu għandna prodott sinjur lokali. Ħafna. Kif qed tgħid inti għandha livello li ta' Ejwa. polyphenols. Polyphenols. Illi jagħmluha xi ħaġa prestiġjuża ħafna. Emanuel, grazzi ħafna tal-li qsamt dan lilek. it-tarif espert tiegħek magħna. Ħadna gost ħafna nisimgħu kien naħseb anke telespettaturi tagħna sabuha interessanti ħafna. Aħna se nofrulek rigal ta' kummerċ ġust. Għandek sapuna magħmula minn ingredjenti naturali mill-Palestina. Grazzi għall-lup Djakonija Parroċċi. Thank you very much. Grazzi ħafna Emanuel. Aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami. Ibqgħu magħna għax fadlilna.